70% ta' residenti f'Malta jippreferu kura paljattiva li tigarantixxi mewt naturali mingħajr ġieħ milli eutanazja volontarja assistita. Saħqet dan il-Misko wara stħarriġ li għadu kemm sar mill-kumpanija stess. Is-servej wera li kważi nofs dawk li wieġbu ammettew li jikkonsidraw itemmu ħajjithom permezz tal-eutanazja sabiex jevitaw li jkunu pis fuq il-familja tagħhom. Aktar minn 2/3 minn dawk li diġà esperjenzaw it-telfa ta' membru tal-familja kawża ta' mart jappoġġjaw il-kura paljattiva huma saħħu kif l-esperjenzi reali jħallu impatt fuq l-attitudnijiet tal-pubbliku. L-istħarriġ żvela wkoll il-pressjoni emozjonali u soċjali li persuna tista' tħoss jekk tingħata dijanjosi ta' marda terminali. 74% qalu li jikkonsidraw din l-għażla jekk iħossu li huma pis fuq il-maħbubin tagħhom. Intant terz ta' dawk li rispondew qalu li s-sitwazzjoni ta' pis fuq il-familja ma tkunx fattur fid-deċiżjoni tagħhom filwaqt li 18% ma rrifjutawx li jeskludu din il-possibilità. L-istħarriġ żvela wkoll nuqqas wiesa dwar xi jfisser eżattament it-terminu assisted dying b'60% jisħqu li dan ifisser li l-pazjent jingħata mediċina letali biex jitem ħajtu stess kif deskritt fid-dokument ta' konsultazzjoni tal-Gvern. Il-bqija ħasbu li tfisser kura ta' tip hospice għal dawk li jinsabu fl-aħħar stadju ta' ħajjithom jew id-dritt li persuna tiqaf tieħu trattament li jtawwal il-ħajja. Żewġ għażliet li huma diġà legalment u mediċinalment disponibbli għal kulħadd. L-isħarriġ sar fost 500 rispondent bejn l-10 u 19 ta' Ġunju sabiex jitkejjel is-sentiment tal-pubbliku fid-dawl tal-konsultazzjoni ta' xarejn dwar white paper appoġġjata mill-Gvern li qed tipproponi li pazjenti terminali li jkun jonqoshom inqas minn 6 xhur ħajja jingħataw l-għażla ta' eutanazja volontarja assistita.